Eċċellenza, kif tiddeskrivi lilek innifsek? Mela, l-ewwel naħseb li ħanpoġġiha fil-mulej tani karattru li nħobb lil kulħadd. Karattru li nieħu paċenzja ma' kulħadd. Imbagħad bħal kollox ikun hemm it-tajjeb ħażin. Jiena meta kont żgħir kont nibża ħafna anki ġifieri kullum nistaġeb, pereżempju, kif minn dik il-biża biex nagħmel l-ewwel pritki tgħidx kemm batejt. Kullum wasalt biex nkun nista' nkellem il-kulħadd u nagħmel pritki quddiem kulħadd, jiġifieri naħseb li rnexxieli wkoll nieleb. Allura qed ngħidu mhux biss għalija, dak li jiena nħossu telf b'daqsxejn ta' paċenzja jirnexxielna nelbuh ukoll. Għaliex kont tistħi ġifieri? Ħafna. Anki l-ewwel pritki li jien għamilt kont nibża ħafna hawnhekk f'dal-post stess fejn qegħdin. Kont nibża ħafna. Illum tengod hekk tajt. Tal-għaġeb. Kif il-mulej grazzja tiegħu u bl-isforz tiegħi. Għala nitgħallem ħaġa oħra. Kuraġġ għal min qed jismana. Eċċellenza, neħdok lura fi żmien meta kont tifel fil-liċeo. Inti kont tħobb il-futbol qed ngħid sew? Ħafna u għadni nħobbu. Id-differenza li dak iż-żmien kont nilagħbu u issa narah biss. Imma nħobbu ħafna. X'kont tilgħab? Jew fullback, meta kont il-Lyceum kont nilagħab mal-under 15 jiena tal-Lyceum. Dik kien fullback. Imma mbagħad wara labt ukoll center half. Dejjem fuq wara. Ġieli skorjaċi gowl. Iġifieri autogowl qed tgħidli le. Għax ġeneralment ta' wara iktar għandhom ċans għall-autogows. Eċċellenza. Kont nilagħab il-water polo wkoll, kont nħobbu ħafna l-water polo. Ħafna. Allura l-isport x'ifisser għalik? Ħafna ħi. U nemmen li għal kulħadd għandu jfisser l-isport. L-ewwel nett irrid ngħid il-papa tiegħi kien ħobb ħafna l-futbol, kien miġnun għall-futbol. Mitta 97 kien għadu jinteressaħ ippermettu li l-kelma fuq il-Juventus, jitkellmu fuq, allura kien ikun f'da kollox, u mlilna kollha l-ħija jiena, allura n-neputijiet ukoll, kollha mġiena fuq il-futbol. Jiġifieri inti Juventin? Daqsxejn stramba, ma nispjega. Mela aħna tad-dar kollha kważi kollha żommu mal-Italja, dik all right, semmek wasalt. Imma irraġunajt, stramba. Għad jekk kien inżomma tim, ninkwieta minn dak qed nara logħba, imma nħoġ gost ninkwieta, allura ma nżomma l-ħadd, laqwa li tkun logħba sabiħa. Ikunu min ikunu Taljani, Ingliżi, eċetera, iktar jinteressani x'nara. Eċċellenza, l-ambjent għalik importanti? Ħafna ħi. Niżoħar l-Alla, aħna minn minn konna żgħar dejjem darrewna tad-dar dejjem kellna kelb jew qattus jew it-tnejn f'daqqa dejjem imut wieħed u jidħol ieħor id-dar fiex dejjem hemm. Imma naħseb li qegħdin f'mument fejn ċert l-insetti kont inħobbhom dejjem, minn dejjem in-nemel u hekk kont noqgħod narhom. Naħseb pereżempju llum rawna ċert affarijiet importanti. Pereżempju waħda milli tallimt aħna konna ngħidu ħaxix ħażin. Illum se ngħidu mhu ħaxix ħażin xejn, aħna ngħidulu ħażin għax fihem tal-għaġeb l-ambjent is-sabeħ kollu. Allura waħda mill-affarijiet li tallimt minn dan il-moviment u naħseb jien ta' il-ġenerazzjoni ta' warajna peress li qed jitgħallmu minn li jkunu żgħar, tippretendi li konna ġenerazzjoni iktar favur u qrib l-ambjent milli kellna aħna. Eċċellenza, mistoqsija bl-Franġiżi klixé ma ħansaqsijilek. Taħseb li s-soċjetà tal-lum u t-tfal tal-lum il-morali tagħhom huma differenti minn ta' żmienkom? Illum għandhom ħafna iktar influenzi. Ħanajda bħala storja. Darba kien hemm xi ħadd professjonist, miskin l-lummiet. U għaliex differenza. Meta konna żaraħna kemm konna nkunu influenzati nanniet u veru. Semmek all right. Għaliex differenza llum it-tfal mhumiex influenzati. Għat li jaraw ma nafx kemm il-sija kuljum television u internet u hekk mhux influenzati, lanqas nafu kemm aħna influenzati. Lanqas nafu. Allura hija differenti. U forsi ħaġa oħra differenti l-istess xejmu black and white. Imma pereżempju llum fi żmienna forsi kienu jikkoreġuna wisq. Imma llum naħseb qegħdin fi żmien iktar niskuża.
milli ngħin il xi ħadd biex jifhem. Allura bil-forsi jekk inti dejjem ġejt skużat, meta tiġi biex tħares lek innifsek tiskuża lilek innifsek kollox. Tagħti raġun għal kollox li sar. Minflok tajt jiena nista' ninbidel. Eċċellenza, ħaġa personali. Tħobb l-ikel, tħobb tikol? Mhux enormi. Jiena l-onet jiena trabbejt f'kunvent minn dik l-17-il sena. U dak jgħidu li joħroġ il-kunvent dak iż-żmien laqqas ħlif ħobs u żejt u dak ma kienx ikollna ħall, ġifieri jew tikol laqqas biex ġobhom ma kienu jagħtuna differenti. Le, jiena l-ikel le ma nħobb l-aġin. Ġifieri ma tajjeb tal-aġin kif tħobbu l-aġin? Skużi? Kif tħobbu nħawwar l-aġin? Mhux bla xejn ta' salsa ma tgħidlix differenza x'laqqas naf. Eċċellenza, inti bniedem magħruf għal bissima sabiħa tiegħek li tġiel il-bniedem li jkun madwarek iħossu bl-Ingliż jgħidu at ease. Min fejn ġejja di? Bħalma fil-bidu naħseb kien il-karattru li jiena rċevejt ma jiena drajt anki b'ħafna affarijiet inħobb lil bnedmin kollha. Jiena namlu daqsxejn ta' ħaġa, jiena darba tallim xi ħaġa, anke fil-kontest ta' reliġjon. Kull bniedem huwa xbija Alla, kull bniedem huwa bint Alla. Allura la hemm preġudizzi, la hemm differenza, darba kien hemm persuna Musulmana u enta ħafna. Ma setax tmur lura pajjiżha. U qed tajli minti għaliex tħobbni, la jinti r-reliġjon tiegħek. Għassila xiena mux qed nara la r-reliġjon, la l-pajjiż, jien qed nara biss bint Alla. U għalhekk inħobbok. U dejna nitni biex ma nibqax fuq il-qoxra. Beyond that, għandi fejn issa nara ġofina u ġofina kollha maħbubin minn Alla. U dak importanti. Eċċellenza, inti l-Arċisqof Emeritus, meta ġejt appuntat bħala Arċisqof, x'kienet l-ewwel ħaġa li minn moħħok dakinhar? L-ewwel nett qatt ma stennejta kif għadlek fil-bidu, qatt ma stennejt, ma kontx nara li jien għandi xi talenti ta' leadership. Imma l-fatt anki meta kont hawnhekk patrijiet, dejjem kienu jażlu li superjur. Dik kienet stramba lija. L-ewwel darba li qalli li kien l-isqof għax li konsert isqof. Dik kienet batalija, ma kien xejn, għalli inti ġejt mażul l-isqof. U niftakar meta tlu ħalli nassiba daqsxejn. Kien n-nunzju ta' dak iż-żmien. Għallu jekk qed jgħidlek il-Papa mhux tajlu iva trid u kelli ngħidlu iva. Mbagħad kelli biża' kbir. U mbagħad libta dil-biża' meta l-ewwel waħda qatt mhux jien għażilt lili nnifsi. Jiġifieri l-valur irrid ngħid raw xi ħaġa fija li forsi jien mhux qed nara. It-tieni ħaġa qatt jiena m'għandix il-pajjiż kollu f'idejja. L-uniku ħaġa li għandi f'idejja lili nnifsi. U jien dak il-ħin għad jien se nagħti lili nnifsi totalment biex nagħmel il-ġid fil-poplu Alla. Eċċellenza, m'għandix dubju li inti qarribt ħafna Maltin u Awċin lejn il-Knisja. Però kien ovvjament id-dħul tad-divorzju li naf li inti ovvjament fi żmienek li kienet xi ħaġa li żgur affettwatek. Dik qatt kont qed tistennija u kif ħassejtek wara li mbagħad id-divorzju għadda fil-pajjiż tagħna? L-ewwel nett jiġifieri ma kienx mela hemm żewġ dwar differenti, hemm id-dawl li wieħed irid bħala isqof u bħala nisrani, wieħed irid jgħid dak li għallem Kristu. Jiġifieri dak, imma fl-istess ħin jekk jien nemmen li dak huwa tajjeb, irrid nagħdih ukoll is-soċjetà. Imma mbagħad jekk is-soċjetà għal xi mod jew ieħor ma taċċettax, aħna xorta rridu ngħixu l-messaġġ tagħna nwassluha. Eċċellenza, qabel rifrejt għall-Arċisqof li jitbissem, imma l-Eċċellenza Emeritus Cremona ġieli beka? Nibki. U x'inhu l-aktar li emozzjonak? Dbatija tan-nies. Id-dbatija tan-nies. U fl-istess ħin id-dbatija tan-nies. U l-kuraġġ enormi tan-nies li ltqajt magħhom. Il-kuraġġ enormi.
ħanajt storja żgħira jimporta x'in nitgħallem, xejn ma nivvinta ta' ma nitgħallem. Darba nkun qiegħed l-isptar kien hemm koppja kellhom tarbija u kunu jafu li se tmut fi żmien sena mitet qabel is-sena fil-fatt it-tarbija. U meta mmur hemmhekk nara din l-om għall-kubtejha qed taqra l-Vanġelu lil din it-tarbija. Taġibt. U qalt li għax jien nemmen li alla volja mhux qed tifhem it-tarbija, il-barka tal-kelma talla qed tintefa' fuq it-tarbija. Storja oħra, darba kont qiegħed f'post għand familja għax kont inżur il-parroċċi kienu jibatuni anke għand fejn kunu hemm it-tbatija. U darba kien hemm persuna u kellha tifel tagħha kbir ħafna kbar minnha hekk bħala sajż u dejjem fis-sodda miskinda mindu twieled. U daqqa waħda qalt li kienet se jiġrilna traċedja fader. Għattilha x'inhi li traċedja jien? Qalt li kien se jmut li 38 sena tieħu ħsiebu minflok ma qalet għall-erwieħ se nistrieħ jiddispjaċiha għax mhux se jibqa' hemmhekk. Daw in-nies li għamlu d-dinja. Eċċellenza, l-aħħar messaġġ tiegħek għal min qed jismana, il-messaġġ mingħand l-Eċċellenza Emeritus dan l-Arċisqof li dejjem jitbissem. X'inhu? Naħseb li l-iktar ħaġa importanti li wieħed ifittex il-paċi ġewwa fih. Ħafna drabi insibuha madwarna anki nippretenduha minn nies l-oħrajn. U n-nies l-oħrajn mhux dejjem ikunu jafu x'għaddejja minn ġo fik. Mela qabel dak fittex il-paċi ġewwa fik. Tħallix l-affarijiet ta' madwarek jimpressjonaw daqshekk. Kritika u hekk, mela jien se nippretendi pereżempju l-kritika kultant inniżluna isfel. Jgħidu kontra l-Papa, jgħidu kontra l-President, kull rispett leha. Allura kontra Patri Pawl, mhux se jgħidu. Mela ħuda in your stride u jibqa' miexi.